Għal sena oħra qed jittella l-Festival Agape, organizzat mill-Fondazzjoni Paulus tar-Rabat bħala parti mill-isforz tagħha biex tippromovi l-mużika sagra, partikolarment dik miktuba minn kompożituri Maltin. L-idea ta' dan il-festival annwali nibtet meta l-Papa Benedittu kien jida s-Sena Internazzjonali Pawlina kif spjega l-President tal-Fondazzjoni Paulus. L-edizzjoni ta' din is-sena hija 13 l-edizzjoni ta' dan il-festival li m-attività ssir fuq skala nazzjonali b'attivitajiet kulturali u artistiċi. Fit-tnedija tal-festival ġi spjegat li għal sena oħra se tkun qed tingħata pjattaforma lil persuni b'diżabilità u vulnerabbli. Il-qofol mistenni jkun l-eżekuzzjoni ta' Pawlu ta' Malta mill-Orkestra Nazzjonali, Pawlu ta' Malta mużika tal-profs Charles Camilleri u klim tal-professur Oliver Frigieri. L-attività prinċipali bħal kull sena ikun il-kunċert li din is-sena ser ikun il-ġimgħa 7 ta' frar fejn hemmhekk ser nippreżentaw l-oratorju Sagru Pawlin Pawlu ta' Malta li għandu versi tal-professur Oliver Frigieri. Ser inkunu nniedu ħaġa li meċ fil-press conference Network Internazzjonali Pawlin permezz ta' sit, ġifir ta' website kif ukoll anke ta' Facebook, bejna diet knejjes, entitajiet, persuni li jkunu jħobbu lil San Pawlu. Il-Ministru Giulia Farrugia Portelli ferħet lill-Fondazzjoni Paulus għal dan il-festival u qalet li huwa ta' sodisfazzjon meta wieħed jara l-kultura u l-patrimonju Malti jiġi eżibit b'dan il-mod. Qalet li dan il-festival mhux biss jippromovi l-identità Maltija iżda anke l-volontarjat u l-inklużjoni. Preżenti wkoll għat-tnedija s-Sindku tar-Rabat Sandro Kraus u l-Arċipried Joseph Mizzi li tnejn qablu li dan il-festival huwa inizjattiva li kull sena tiġbor fih dan il-volontarjat u l-inklużjoni bl-aħjar mod fil-waqt li jgawdu minnu kemm Maltin u kemm turisti li jiġu jżuru pajjiżna. Il-festival li beda f'Jannar u jibqa' dej sa 22 ta' frar jikkonsisti f'taħdidiet fuq aspetti ta' kult Pawlin f'Malta u mawrid gwidati madwar siti storiċi fir-Rabat.